F'konferenza dwar is-sehem tan-nisa fid-dinja tax-xogħol spikka l-mod ta' kif intlaqgħu il-miżuri li kienu implementati mill-Gvern bilan li jinkoraġġixxu aktar nisa jaħdmu. Issemmew bi prominenza s-servizzi ta' Childcare Centers, Club 316 u l-Breakfast Club. Servizzi li fi kliem għad ta' kelliema waslu għal serħan il-moħħ għall-ġenituri u għajnuna kbira fit-trobbija ta' tfal. Il-Prim Ministru Joseph Muscat stqarr li l-miżuri tal-aħħar sentejn ħallew il-frott. Fil-fatt kien hemm żieda ta' iktar minn 6% ta' nisa fid-dinja tax-xogħol. Il-Prim Ministru qal li r-ritmu fl-ekonomija qed jiżdied grazzi għal konsum intern li ġej minn diversi fatturi, fosthom il-fatt li n-nies għandhom iktar flus fil-but. Dan kemm minħabba inqas spejjeż u anke l-partiċipazzjoni fis-suq tax-xogħol. Żied li l-investiment fin-nisa qed jgħin lill-Gvern fil-proġett tar-riforma fil-pensjonijiet. Hawn tkellem dwar żewġ miżuri oħra mħabbra fil-baġit u li kienu ta' għajnuna n-nisa. Fosthom dik li r-rata ta' ħlas għal-lif tal-maternità għan-nisa self-employed żdiedet għal paga minima. U dik li kategorija ta' nisa li minħabba raġunijiet soċjali fil-passat ma ħallsux biżżejjed bolol għall-pensjoni, issa qed jingħataw ċans li jagħmlu dan. Matul din is-sena l-Gvern se jkun qed jara kif jista' jwettaq riforma fil-qasam tal-family friendly measures. Dan bilan li aktar koppji jkunu mejjuna jsibu bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja.